Is-sena li għaddiet il-Kurja sospendiet lil Dun Giuseppe Sultana u lil Dun Giuseppe Cini milli jwettqu s-servizz tal-Qudiesa. Din is-sospensjoni waslet senilu wara investigazzjoni mis-Safeguarding Commission tal-Knisja. Bħalissa żewġ qassisin mix-xara qed jinżammu arrestati wara li tresqu l-qorti ta' Għawdex akkużati b'abbuż u stupru fuq abbati minorenni. Kelli mad-djoċesi ta' Għawdex spjega kif iż-żewġ qassisin ġew sospiżi mal-mument li l-istess djoċesi rċeviet ir-rakkomandazzjoni mis-Safeguarding Commission li hija inkarigata biex tinvestiga tali każijiet. Il-kelliem ma spjegax f'aktar dettall meta l-qassisin ġew sospiżi u meta d-djoċesi rċeviet ir-rakkomandazzjoni għas-sospensjoni u sostna li la issa l-każ qed jinstema' quddiem il-qorti, il-Kurja issija prekluża milli tipprovdi aktar informazzjoni fuq dan il-każ. Żewġ qassisin tresqu quddiem il-Maġistrat Monika Vella l-erba' li għadda. Sultana qed jiġi akkużat li bejn l-2003 u l-2005 abbuża sesswalment minn abbati li dak iż-żmien kellu bejn it-8 u 9 snin. Min-naħa l-oħra l-Pulizija akkużat lil Cini li fl-istess perjodu kommetta stupru fuq l-istess abbati. Fix-xhieda tiegħu il-vittma permezz ta' video conferencing spjega kif Sultana allegatament kien idaħħlu għal żewġ minuti f'konfessjonarju tal-qrar liebes ta' abbati fis-sagristija u hemmhekk filwaqt li l-qassis kien ipoġġi bil-qiegħda jgħidlu biex joqgħod qudiemu. Fost affarijiet oħra l-vittma qal kif is-saċerdot kien jeddu li jekk jikxef mal-ġenituri se jmur l-infern. Intqal li l-allegat abbuż seħħ ukoll fil-Kamra tal-Arċipriet. Dwar Dun Giuseppe Cini l-vittma xedt li kien jieħdu fil-kampanja fid-dawl tax-xemx bil-karozza hawnhekk kien jaqbadlu idu jpoġġiha fuq il-parti privata tiegħu. Wara kull allegat abbuż is-saċerdot kien itih il-flus. Irrakkonta kif fatt minnhom Cini sforza ruħu fuqu u l-vittma beda jgħid u jibki bluġieħ.